Fit-tieni jum tal-kampanja elettorali f'konferenza tal aħbarijiet fid-Dar ċentrali, segretarju ġenerali nazjonalista Paolo Borġu-Livir Levir nidal manifest elettorali tal-Partit Nazjonalista, pas li l-Partit Laburista għamel erba ilu f'settembru li għadda. Kif spiega Borċu li veri l-manifest elettorali ma fihx proposti konkreti zda biss il-prinċipji politiċi ewlenin l tal-Partit Nazjonalista. Mistoqsi meta l-Partit Nazjonalista se jkun qed jipprezenta l-proposti konkreti tiegħu issa li bdiet il-kampanja elettorali u wara tant kritika fil-konfront tal-Partit Laburista, Paolo Borċu li ver konfuża l-aħħar ma kienx d data preċiża. Il-programm elettorali, il-programm elettorali kun qiegħed joħroġ fil- issa hekk kif nistradaw il-kampanja elettorali fil-ġimgħat il ġejjin. Fil-ġimgħat il ġejjin, fil-ġranet il ġejjin. Għamil għanna kampanja elettorali ta' ta' t-minġimat u għal-daq stant nkunu għadin il-mod. Paolo Bortu Livir verna kol mill-li wieġeb sen minn soqsi diretti li sarulu, u għanjus staqsa li l-Bortu li ver kemmin fi Smart City, u għedda ċentrali tal-Partit Nazjonalista fl-axħar elezzjoni ġenerali. Dwar Smart City naħseb illi wieħed li taħares il-kuntest ta' dan il-proġett, dan il-proġett għadu għaddej fil-linja Dwar il-qasam tas saxħa Paolo Borxu li firqal il-politika tal-gvern dan il-qasam etta il frott Nemx dubju il-li il-politika tana fil-qasam tas saxħa hija wahda li etta til-frott.